Fil-jiem li għaddew laqda midla maddaw li publikat memorandum għal partiti politiċi f'pajjiżna li ħejjiet b'konsultazzjoni mal-priġunieri. Permezz ta' 20 punt laqda għamlet proposti differenti brabta mal-iffullar fil-ħabs li stat ħażin ta' ħut mid-diviżjonijiet, id-droga fil-ħabs u s-sistema tal-parole li sissa l-ebda priġunier għadu ma benefika minna. Dan il-memorandum kien diskuss il-ħamis fil-għodu waqt il-programm Breakfast News. George Busuttil minn din l-istess għaqda qal li għandu jkun hemm bidla fil-mod ta' kif jitmexxa il-ħabs ta' Kordin. Il-ħabs tagħna uniku fl-Ewropa almenu m'għandux jibqa' mmexxi mill-pulizija jew mill-armata kif kien dejjem, għandna nsibu nies inħarġuhom f'dan ix-xogħol u nisperaw li minn hemm inkunu nistgħu nimxu l qudiem. Bħalissa fil-ħabs ta' Kordin hemm 700 priġunieri. Fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew, il-Partit Laburista kien ġibed l-attenzjoni dwar diversi nuqqasijiet fil-ħabs. Fosthom dwar is-sitwazzjoni sanitarja, id-droga fil-ħabs, kif ukoll kien ressaq lista ta' prezzijiet ta' tuck shop tal-ħabs fil-Parlament bilan li tiġi investigata. Madankollu baqa' ma sar xejn. Kienu naraw x'kienet il-kawża li dan nispiċċaw marru l-ħabs. Għax forsi kienet is-soċjetà li mexxejna ħażin aħna stess. U iktar minn hekk kienu naraw meta jiġu lura ikunu parti mill-soċjetà. George Busuttil jgħid li priġunier li jkun skont sentenza ta' ħabs jiġi rilaxxat tard filgħaxija, bil-konsegwenza li ma jkollu l-ebda mezz ta' trasport u l-ebda idea ta' fejn se jmur. Jiddeskrivi din is-sitwazzjoni b'dan il-mod. Huwa sintomu ta' l-inumanità tas-sistema kollha. Il-ħabs suppost huwa faċilità korrettiva, iżda kemm verament qed jifforma lil priġunieri li jkunu skontaw xi tip ta' sentenza. Persuna li serva l-ħabs, wara li jispiċċa ikun serva l-pena tiegħu. L-awtoritajiet jidderġuh biex jerġa' jinfiltra jidħol fid-dinja. Jiftħu l-bib, joħroġ l-bib u daqshekk.